Beda x-xogħol fuq l-ewwel fażi minn 3 fuq il-proġett ta' Mal-Salforn li qed isir b'investiment ta' 3 miljun euro. Il-perit responsabbli mill-proġett Sean McCallum spjega li fl-aħħar ġimgħata għaddew mill-ġdid is-servizzi ta' drenaġġ ġew installati riservi ġodda. Eskavajna il-materjal li kien hawn u tajna għamilna build-up bil-ċak u b'dak kollu li kien hemm bżonn bħal blinding layer u issa il-qoddim ħassir ukoll bażi tal-konkos li se tkun tiflaħ il-karozzi li ħajgħaddu minn fuqha. Ix-xogħol fuq il-master plan tax-xatt jinkludi wkoll it-tqejjid ta' pavimentar u għamara ġdida u l-installazzjoni ta' sistema ġdida ta' dawn biex iż-żona tingħata dera kontemporanja. Se jiġu allokati wkoll madwar 12,150 metru kwadru għall-imwejjed u siġġijiet għall-ħwienet li hemm fix-xatt. Waqt żjara fuq il-land tax-xogħol il-Ministru għal-Għawdex Clint Camilleri qal li l-Gvern qed jirrikonoxxi l-isforzi mwettqa mis-settur privat biex jitrasforma Mal-Salforn f'ċentru turistiku u ta' divertiment. Qegħdin nibdlu s-servizzi kollha u ser nkunu qegħdin nippavimentaw dil-erja turistika li tixbed diversi turisti Għawċin u Maltin, speċjalment fi żmien tas-sajf. Il-Ministru Camilleri qal li l-aċċess fuq il-promenad se jkun biss għal mixi waqt li l-aċċess għal vetturi se jkun biss għal dawk li jagħtu servizz. Dan sabiex tħeġġeġ l-użu ta' mezzi ta' trasport aktar favur l-ambjent u li jippromovi stil ta' ħajja aktar b'saħħitha. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.